Illum nagħmlu tifkira ta' San Eligju ta' Nojon Isqof. Eligju, magħruf ukoll bħala Eligju, twieled madwar is-sena 590 dell'-Limoges fi Franza. Sar ħaddiet espert u nħatar kaptan ta' dan ix-xogħol taħt ir-re Kolitier it-tieni ta' Pariġi. Eligju żviluppa ħbiberija mill-qrib mar-re u reputazzjoni tiegħu bħala ħaddiet infirxet. Mal-fama daħlet il-fortuna. Eligju kien ġeneruż ħafna mal-foqra u bena diversi knejjes u monasteri. Fis-sena 629, Eligju nħatar l-ewwel konsulent tar-re ta' dak iż-żmien. Eligju iktar tard issodisfa x-xewqa tiegħu biex iservi lil Alla bħala qassis, wara li ġie ordnat fis-sena 640. Aktar tard wasal Isqof ta' Nojon u Tornaj. L-użu tat-talenti u l-għodi tal-ġid għall-umanità huma riflessjoni vera tax-xhieda ta' Alla. Fil-każ ta' San Eligju kien tant miġbud min-nies li ġibed ħafna nies għal Kristu. Eligju miet fl-ewwel ta' Diċembru madwar is-sena 660 f'Nojon u għal patrun tal-ħaddieda.